Illum niċċelebraw bid-daqq ta' trombi u bi-speakers kbar. Imma fl-modi, ommijietna u missirijietna kienu jiċċelebraw bid-daqq ta' żaq, iż-żafżafa, il-flejguta u t-tambur. It-tim tagħna ltaqa' ma' Francesco Sultana sabiex isir jaf aktar dwar l-istrumenti tradizzjonali ta' niesna. Strumenti tradizzjonali Maltin għandna varji. Għandna minn dawk li huma tan-nifs, minn dawk li huma tal-korda u dawk li huma ta' perkussjoni. Il-każ li ħanitkellem fuqhom jiena huma purament tan-nifs, dawk li bl-Ingliż aħna ngħidulhom woodwinds. L-oriġini ta' dawn l-istrumenti ġejja minn ċivilizzazzjonijiet varji li x'aktarx kienu jgħixu hawn Malta. Qed ngħidu fosthom l-Arab, xi forsi komunitajiet Griegi u komunitajiet oħrajn li x'aktarx minħabba l-istrumenti għandhom terminoloġiji semitiċi dawn nistgħu nattribuhom għal kulturi semitiċi oħra li kienu jgħixu ovvjament f'Malta. Allura ġabu magħhom dawn l-istrumenti fejn ma' żmien daħlu flimkien mal-kultura tagħna u saru ħaġa waħda mal-Maltin. Jekk nieħdu pereżempju l-istrument il-flawt Malti li narfuh bħala flejguta jew il-fifra, il-flejguta sħiħa hija magħmula minn kannol ta' qasba sħiħ fejn min qed jaħdem dan l-istrument ser jaħdimlu din il-kaxxa li nafuha bħala l-bejta. Il-bejta għandha xoffa fejn magħha taħbad l-arja. Biex taħbad l-arja max-xoffa biex tagħmel il-ħoss ser ikollu bżonn ilsien tal-injam li jiddaħħal ġew il-kannol tal-qasba u dan l-ilsien jinħadimlu minfes fejn tgħaddi n-nifs għalhekk jissejjaħ minfes. Jaħbad max-xoffa u jagħmel il-ħoss. Biex il-ħoss jinbidel u jagħmel in-noti differenti, jinħadmulu dawn it-toqob. Sewwa dawn it-toqob nafuhom bħala l-irfis. Waħda ngħidulha rifsa, tlieta jew erba' ngħidulhom rifsiet. Tajjeb, meta wieħed jafas l-irfis ser jibdel in-noti tal-istrument. Strument ieħor illi huwa marbut mal-kultura Maltija nafuh bħala ż-żummara. Iż-żummara huwa strument illi jeżisti wkoll f'partijiet oħra tan-Nord Afrika, jeżisti wkoll f'partijiet oħra tal-Italja t'isfel u jekk tikteb żummara biex ngħidu hekk biex tfittex fuq dan l-istrument x'aktarx ħajtilgħu l-istrumenti bħalu li huma jew Eġizzjani jew pereżempju Tuneżini u huma tal-istess għamla li jinvolvu qima li huwa iċ-ċilindru prinċipali li fih l-irfis bħalma rajna fuq il-flejguta ta' qabel. Il-qima ngħidulha qima li xija wieqfa intu d-doqqa. Għandek magħha marbut bedboot, il-bedboot illi huwa l-qasba. Il-bedboot jiddaħħal ġol qima kif tistgħu taraw hawnhekk, jitpoġġa fil-ħalq jindaq billi wieħed jafas fuq l-irfis. Sewwa, il-bedboot ukoll għandu terminoloġiji interessanti. Għandu l-bieba illi hija din id-daqsxejn ta' qata fil-qasba stess u għandu wkoll xi dawra ħajt biex iżomm din il-bieba milli tinqasam nafuha bħala t-tilqima. Huma terminoloġiji li x'aktarx ġejjin mill-komunità agrikola fejn kienu jlaqmu s-siġar jew ilaqmu l-pjanti u l-iktar ħaġa viċin il-ħidma ta' dan l-istrument kien propju t-tilqim tas-siġar, allura kienu jgħidulha t-tilqima. Biex naraw strument ieħor Malti biex ngħidu hekk li jiġbaħ ukoll iż-żummara li għadna kemm rajna huwa iż-żaq. Iż-żaq li huwa magħmul minn dak li ngħidulu ġild li huwa ġild sħiħ ta' annimal. Il-ġild ikun magħmul minn annimal misluħ sewwa fejn tinżamm il-ġilda intera tiegħu sakemm nifforma baskett ta' arja biex indoq. L-istrument li jeħel fih nafuh bħala s-saqqafa. Is-saqqafa hija magħmula essenzjalment minn żewġ tiżmamar, waħda hija żummara, żewġ tiżmamar ma' ġenb xulxin. Waħda illi kif tistgħu taraw għandha 5 rifsiet u waħda illi għandha waħda. Sewwa, il-waħda ħażżomm li nota dejjem kostanti biex isservi b'dak l-Ingliż ngħidulu drone,
bil-Malti dak ngħidulu id-dewwiema. U mentri l-oħra li tagħmlilna l-melodija nafuha bħala l-qima tal-leħen. Mela għandna żewġ tiqwiemi fejn xulxin imdaħlin ġo dik li ngħidula xejra li essenzjalment xogħla din xejra hija s-servi ta' protezzjoni għall bdiebet tan-naħa ta' wara u s-servi wkoll ta' appoġġ għaż-żewġ tiqwiemi biex jintrabtu flimkien. Is-saqqafa bil-qxejra b'kollox tiddaħħal ġo qarn, dak li qed naraw hawnhekk, tajjeb. Il-qarn qiegħed hemm biss biex jgħin lill-istrument jgħajjat iktar u din kollha kemmi tidħol ġo l-ġild minn għonqu biex jiena nonfuħha tagħmel li l-istrument sħiħ bil-forma tal-annimal stess li nafuh bħala iż-żaq. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.